Huwa inkwetanti u ta' dwejja li jkollok dan l-ammont ta' nies li jgħixu fil-faqar f'pajjiżna. Kliem Claudia Taylor East, CEO ta' SOS Malta, b'reazzjoni għall-istatistika li ħarġet l-erba'. ċifri illi juru biċ-ċar li aktar minn 78,000 persuna jinsabu f'riskju ta' faqar f'pajjiżna. Huwa inkwetanti and it's sad, ġifiri jien ma nixtieqx nara faqar f'pajjiżna, imma għalhekk irridu nkunu konxi tas-soċjetà u l-problemi tas-soċjetà kif nistgħu intejbuhom il-problemi tas-soċjetà. Isostnit li mhux ġust li hawn ammont konsiderevoli ta' tfal li l-familji tagħhom ma jistgħux jagħtuhom kwalità ta' ħajja li tixirqilhom sabiex il-futur tagħhom ikun tajjeb, u dan sempliċement għaliex mhux qed ilaħqu mal-ħajja. Claudia Taylor East qalet li l-anzjani qed isibuha aktar diffiċli biex ilaħqu mal-ħajja, għalhekk it-tqassim tal-ġid għandu jsir b'mod ġust. L-anzjani qed isibuha diffiċli anke bil-pensjoni biss, allura il-tqassim tal-ġid li hawn Malta u anke aħna bħala ċittadini naħseb għandna naraw kif nistgħu ngħinu dawk li huma iżjed batuti f'pajjiżna. Isostnit li hemm bżonn issir analiżi tal-minimum wage għax iktar ma jgħaddi żmien iktar qed nindunaw li din ma saritx biżżejjed biex wieħed ikollu l-għajxin ta' ċittadin Ewropew kif jixraq. Tkellimna wkoll ma' Noel Sherry, iċ-chairperson ta' Anti-Poverty Forum, fejn min-naħa tiegħu sostna li r-realtà li qed ngħixu fiha llum turi li ċ-ċifri jistgħu jkunu ħafna akbar minn dak li ħareġ fl-istatistika. L-impressjoni tagħna hi li r-rata jew ir-riskju tal-faqar huwa ikbar minn hekk. Jista' jkun li l-istatistiċi jaqbdu ċertu sitwazzjonijiet u mhux oħrajn. Għad għandna każijiet fejn ġo Malta li iħossuhom skomdi jesprimu jew jistqarru li huma qegħdin f'riskju ta' faqar jew li huma fqar. Noel Sherry stqar li jeżistu koppji anzjani u single parents bit-tfal li l-faqar huwa ħafna imminenti għalihom. Dan għaliex għalkemm ikollhom dħul xorta mhux ilaħqu mal-pis tal-kera u f'ċerti sitwazzjonijiet lanqas biss għandhom flus biex jixtru il-mediċini tagħhom. Irridu naraw il-minimum income ta' ċertu nies kemm hu biex dawn jaslu biex jgħixu ħajja deċenti. U bħala Anti-Poverty Forum qegħdin nagħmlu din il-push, qegħdin nagħmlu din il-kampanja iktar ma jgħaddi żmien qegħdin iktar nirrankaw biex inwasslu din l-awareness. Fl-2012 il-persuni f'riskju ta' faqar kun jammontaw għal kważi 62,000. Illum, 7 snin wara, u meta l-gvern ta' Muscat jinsab fit-tieni leġislatura tiegħu, dan in-numru tela għal kważi 79,000 persuna f'riskju ta' faqar.